L-eks kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar ammetta taħt ġurament li Edgar Brinkat il-Ġoja kien mar id-dar tiegħu. Edgar Brinkat li huwa ħabib sew ma' Melvin Thoma kellu kuntatt dirett mal-kummissarju ta' dak iż-żmien Lawrence Kutajjar, meta dan tal-aħħar kienet jinvestiga l-Melvin Thoma dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Fil-bidu tar-raba' ġimgħa tal-ġuri l-eks kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar tela fil-pedana tax-xhieda fejn baqa' jinsisti illi ju ma għamel xejn ħażin minkejja li ħal Ġoja d-dar personali tiegħu. Tantu hekk illi fil-qorti spiċċa jolli leħnu u ddikjara ġbajt kummissarju tila u kummissarju nieżel f'Malta dejjem hekk jiġri il-kummissarju jeħel viżibilment aġitat Kutajjar taħt ġurament ammetta illi Edgar Brinkat kien marandu sabiex jitkellmu fuq ċitazzjoni li qala Brinkat, imma mbagħad il-kummissarju ta' dak iż-żmien staqsih dwar Melvin Thoma biex skontu jikseb x'informazzjoni. Lawrence Kutajjar li kien kummissarju meta ħarġet l-istorja tal-Bank Pilatus u nqabad l-imġar jiekol il-fenek spjega li kienu għaddejjin diskussjonijiet f'Kastilja mal-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Joseph Muscat u Chief of Staff tiegħu Keith Schembri brabta mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Skont l-eks kummissarju dawn il-laqat kienu jsiru dwar l-investigazzjoni fil-qtil tal-ġurnalista u kienu jiffokaw fuq l-investigazzjonijiet għaddejjin brabta ma' Melvin Thoma b'mod partikolari dwar recordings li seta' kien hemm li kienu jirrigwardawh. Madankollu waqt ix-xhieda li wassal Edgar Brinkat il-Ġoja id-difiża qajmet punt dwar mistoqsija li kienet saritlu mill-assistent kummissarju Keith Arnaud dwar allegat frame-up ta' Jorgen Fenek fejn id-difiża enfasizzat illi fl-interrogazzjoni issemma it-terminu frame-up. Intant fix-xhieda l-istess Ġoja illi mar għand il-kummissarju tal-Pulizija propju fid-dar tiegħu ammetta li kien anke jagħti il-parir il-Melvin Thoma fejn ir-recordings li nstemaw fil-qorti ħareġ kif kien jgħidlu jsemmi numru ta' ismijiet ħalli tkun ċara. Fil-qorti nstemat ukoll parti oħra mill-interrogazzjoni fejn il-Pulizija staqsew lil Brinkat dwar Jorgen Fenek u jekk kienx qed jipprova jimplikaħ fil-każ biftehim ma' Thoma. F'silta oħra l-Pulizija qalulu jekk tax xi parir il-Melvin Thoma biex jagħmel karta. Dan fil-waqt li l-Avukat Ġanella De Marcos staqsiet il-Brinkat jekk kienx ta' parir il-Melvin Thoma biex iżomm jew jieħu r-ritratt ma' Keith Schembri. Brinkat wieġeb li le u qal illi ju kien rar ritratt biss fil-gazzetti. Iżda l-avukat fakritu kif darba kien qal illi tkellem ma' Thoma propju dwar ir-ritratti. Dan il-ġuri li qed jinstema' quddiem l-imħallef Edwina Grima jissokta it-tlieta filgħodu.